Hija din il-persuna li l-pulizija tfittex brabta ma' serqa li seħħet it-tlieta filgħodu fil-Gżira. Liebes ġakketta skura u jeans kienu għal-ħabta ta' 29 ta' tlieta filgħodu x'kien raġel ta' Karno John Skur daħal f'ħanut li jinsab f'Misraħ Turo Colombo fil-Gżira. Huwa sejjaħ lis-sit il-ħanut li għandu madwar 40 sena mill-Gżira sabiex ikellmu. Il-barrani talab lis-sit biex ikellmu fuq naħa ta' wara tal-ħanut. Sit il-ħanut spjega lil One News li r-raġel qallu li huwa minn Niġerja u beda jipprova jikkonvinċih biex jagħmel negozju miegħu tant illi wedu li jista' jġiblu mal-4 miljun euro. Mument minnhom sit il-ħanut mexa lejn in-naħa ta' quddiem tal-ħanut hekk kif daħlet mara tixtri. Waqt li l-mara kienet qed tieħu xi oġġetti, innotat li kien hemm il-pastizzi qed jinħarqu fil-forn u għalhekk is-sit mar jitfih. Kien f'dal moment li l-Niġerjan resa lejn il-bank, fetaħ il-cash register u seraq mal-200 euro. Ir-raġel ma ħarabx mill-ewwel, iżda meta nduna li se jinqabad telaq jiġri lejn ix-xatt tal-Gżira. Fuq il-post issejħu mill-ewwel il-Pulizija tal-Mowbajl filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija qed jitmexxew mill-Ispetturi Michael Mallija u Joe Merċija mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali flimkien mal-Ispettur Jason Sultana tad-Distrett. Għalkemm ir-raġel ma kienx mgħammad, mhux esklus illi kien armat. Nifhmu illi saret tfittxija r-raġel madankollu sa issa din ir-riżultat fin-negattiv.